Id-dufija tal-Prim Ministru Joseph Muscat quddiem l-eqreb nies tiegħu fosthom iċ-Chief of Staff Keith Schembri, il-Ministru Konrad Mizzi u Brian Tonna ta' Nexia Biti reġgħet fissret ħsara u tabnet isem pajjiżna. Dan hekk kif il-Kunsill tal-Ewropa approva b'mod b'saħħtu rapport li jkundanna r-rule of law f'pajjiżna, kundanna ċara għall-Gvern u tmexxija f'Kastiljan. Dan ftit jiem wara li l-Kunsill tal-Ewropa rrifjuta aktar minn 40 emenda tal-Gvern Malti biex jitneħħew diversi partijiet minn dan ir-rapport dwar pajjiżna. Fi stqarrija l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia qal li dan ir-rapport huwa kundanna l-Gvern Malti għal mod kif qed jeddet id-demokrazija b'kultura ta' impunità. Fid-dawl ta' dan wieħed li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem sabiex jiddefendi lil Malta u jassigura li pajjiżna jerġa' jikseb ir-reputazzjoni tajba li kien igawdi fl-istituzzjonijiet kollha Ewropej u internazzjonali. Apparti li jagħmel enfasi kbira fuq l-allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus mill-ogħla esponenti fih dan il-Gvern, ir-rapport jitkellem ukoll fuq il-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u jikkritika lill gvern għan nuqqas ta' checks and balances li jagħmlu mis-sistema Maltija waħda dgħajfa. Ir-rapport saħansitra jwissi li dan iġib ukoll periklu għall kumplament tal-Ewropa. Il-Gvern Laburista kien ikkritikat ukoll fuq il-ħatrit fil-ġudikatura u jitlob lill-Prim Ministru Joseph Muscat biex ma jaħtarx iżjed ġudikanti qabel ikunu implementati r-rakkomandazzjonijiet kollha tal-Kummissjoni Venezja. Waqt il-plenarja tal-Kunsill tal-Ewropa kienu biss id-deputati Laburisti Maltin u dawk tal-Azerbajġan li kkritikaw ir-riżoluzzjoni tal-Kunsill tal-Ewropa. Iżda anke wara dan ir-rapport ta' kundanna mill-Kunsill tal-Ewropa, il-Prim Ministru Joseph Muscat jibqa' jinħabba wara l-Avukat Ġenerali biex ma jsejjaħx inkjesta pubblika b'mod immedjat dwar l-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Jien ħanerġa' nieħu il-pariri u jekk hemm millok fit 3 xhur li ġejjin kif mitluf mill-Kunsill tal-Ewropa jien naħtar inkjesta pubblika dan ir-rigward. Waqt id-diskussjoni fil-Kunsill tal-Ewropa, numru ta' deputati esprimew tħassib għal kif pajjiżna qed jimxi b'rabta ma' dan l-omiċidju tal-ġurnalista. Fl-aħħar xhur anke l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia tkellem kemm il-darba dwar l-ħtieġa li l-Gvern jiftaħ inkjesta pubblika u indipendenti dwar dan il-qtil.